Fil-qorti komplew jinstemaw żewġ kawżi ta' Libelli li kien kostret jiftaħ il-Ministru għall-Enerġija u s-Saħħa Konrad Mizzi wara allegazzjonijiet malafamanti fil-konfront tiegħu. Fl-ewwel każ huwa qed ifittex għad-danni lill-opinjonista Daphne Caruana Galizia. Dan wara li f'Novembru li għadda, Caruana Galizia allegat li l-Ministru kellu relazzjoni ma' waħda mill-impjegati fis-segretarjat privat tiegħu. Caruana Galizia qalet li l-Ministru kien fis-cigar room tal-Hilton jitana u jitbewes mal-uffiċjal tal-komunikazzjoni tal-Ministeru. Il-Ministru Mizzi deskriva din l-allegazzjoni bħala gidba lilin minn kull immaġinazzjoni. Mizzi fisser ukoll kif din l-uffiċjal qatt ma marret miegħu Beijing kif ivvintat Caruana Galizia. Il-Ministru żied li fetaħ il-kawża tal-Ibel għaliex il-blogger nazzjonalista pruvat tagħmilu ħsara kemm bħala raġel miż-żewġ kif ukoll bħala bniedem fil-politika u rappreżentant tal-gvern. Fit-tieni każ il-Ministru Mizzi fetaħ kawża kontra l-Kap tal-Oppożizzjoni Simon Busuttil u Deputat Nazzjonalista George Pulicino. Dan wara li allegaw li huwa viċin Lewis Attart, impjegat tal-Enem Malta li qed jaffaċċja akkużi brabta mal-każ tal-smart meters u s-serq tal-elettriku. Il-Ministru Mizzi xed li Attart mhuwiex persuna viċin tiegħu u lanqas ma hu mid-distrett fejn jikkontesta. Sostna li meta ħal kariga ta' Ministru responsabbli mill-Enerġija, Lewis Attart diġà kien uffiċjal mal-Enem Malta u l-promozzjonijiet ingħatawlu taħt amministrazzjoni preċedenti.